niġu għall-4:30 biex nilħu narmaw il-bank tal-laħam. Għas-7 niftħu u nibdew il-ġurnata tagħna. Mhux ħajja faċli għal tal-laħam. Marilyn Monreal hija waħda mill-ftit nisa fetħet l-ewwel ħanut meta kellha 16-il sena. Illum iktar minn 20 sena wara, il-bank tal-laħam jibqa' ħajjita, il-miliet u l-iktar biżel. U minn bidu ta' Ottubru nibda nara xi rrid nordna xogħol. F'Novembru ikolli kollox ordnat biex jiena ikolli moħħi mistrieħ li x-xogħol ħajkun hawn. Bħal dażminijiet qegħdin fl-aħħar ġimgħa ikolli kollox kważi lest. Il-Malti taqalu zaqqu għall-ikel u għall-ikli id-dar imdawwar bil-familji ma jirbaħlu ħadd, speċjalment fil-miliet, iklit kbar, majjal jibqa' l-iktar popolari, tiġiġ ħaruf dunjani wkoll. Iċ-ċanga tissir popolari ħafna, speċjalment ninnota ma' minna u eta iżgħar. Imura l-iktar ċanga, T-bone, taljata, ribaj. Qabel konna nimlew tradizzjonali. Illum min iridu bil-frott, min iridu ma jistax jikollewx, għaw ħafna affarijiet differenti. Iħallu għall-aħħar il-Maltin? Iva, u bekk naħseb kmini. U min qatt ħaseb li xi darba l-laħam tal-ħmar se jkun ukoll fil-bank għall-beħ. Għandna popolari wkoll il-mortadella tal-ħmar. Din dis-sena popolari ħafna, di provajnija dis-sena tawili biex nipprova. Il-ħmar x'laħam għandu? Di popolari ħafna ġdinija naturali u l-laħam tagħha huwa ħelu. Il-ħmar ix-xaħam tiegħu huwa ħelu u tintoġob ħafna. Imma jaqliba l-laħam ta' żiemel Marilyn tajt li għall-kumplament tas-sena l-laħam ta' żiemel jibqa' popolari fi kliet kbar. Il-laħam ta' żiemel mbagħad bħal dażminijiet ma tantx qed jimxi fil-miliet. Iktar kliet ta' qabel u għall-ewwel tas-sena. Is-sodisfazzjon tal-laħam huwa l-klijent, speċjalment f'dawn iż-żminijiet. Jimlew id-djarji bl-ordnijiet u jwaslu kollox fil-ħin. Nagħlaq darbtej fis-sena, ġimgħa wara l-ewwel tas-sena u ġimgħa f'Settembru, dak hu il-break tiegħi. Is-sena tal-biċċiera hija ħajtek? Infim li ġiet ħajti hu issa il-ħin kollu hawnhekk. Il-ħin tiegħi hawnhekk inqatt 14-il siegħa kuljum. Bħal dażminijiet inqattaw iktar. Jgħaddi l-miliet u tal-laħam jibdew jaħsbu għal festi oħra wkoll popolari bħal lajt l-imnarja fejn tradizzjonalment jinbijaw il-fnik u l-ikliet tas-sajf.